Stħarriġ li sar dan l-aħħar reġa' wara li l-attendenzi fil-Knisja kull ma jmur qed ikomplu jonqsu. Dun George Dalli attribwixxa dan in-nuqqas għal bosta fatturi, fosthom il-fatt li s-soċjetà saret aktar sekulari. Dalli li kienet jieħu sehem fil-programm Realtà fuq l-Istazzjon Nazzjonali qal fil-Knisja hemm reżistenza għal bidla u li tul is-snin il-Knisja abbużat mill-poter illi kellha. L-ikbar abbuż li għamlet il-Knisja kien dejjem il-poter żejjed. Sostna li n-nies setgħu tbedu mill-Knisja minħabba l-attitudni li ħadet dwar kwistjonijiet bħad-divorzju u l-IVF. X'ġifieri? Li inti tgħid l-IVF għax ġewwa jgħidlu. Dan x'diskorsu, dan x'diskorsu. X'diskorsu dan? B'referenza ċara għal nies fil-Knisja Dun George Dalli qal li jitwerwer minn Kattoliċi li mhumiex insara. Għamlu li persekuzzjoni minn ġewwa u minn barra kemm trid, imma min żammni lili. Dwar dikjarazzjonijiet li jagħmel Godfrey Leone Ganado li ħadem mill-qrib mal-Knisja, Dun George Dalli qal li ma jemminx li l-Knisja għandha tkun watchdog, madankollu kellu kliem iebes fil-konfront tiegħu. Qed wara ma tiġix inti trad lis-salib u tgħidli li temmen f'Ġesu Kristu. Dun George Dalli kellu wkoll kliem iebes għal mod kif qed titmexxa il-midja tal-Knisja. Għax-xeneta. Il-linja editorjali tal-artikejju tal-Newsbook hija xena. Klier biżejjed jew trid ikun klier iktar. Mistoqsi għaliex jaħseb hekk huwa qal li din mhux bilanċjata. Għax m'għandix linja bilanċjata. Għax dak l-artikej mhux radju tal-Knisja, il-kej ta' kulħadd. U mhux ta' kulħadd. Qal li meta kien fil-bord tad-diretturi li waqqaf l-artikej semmew radju ta' kulħadd. Iżda saħa illi llum mhuwiex ta' kulħadd. Jiena ma tantx naf għax ma nisimgħux. U ma nisimgħux b'deċiżjoni. Għax dak ma jridx li jkun fismi bħala Knisja, dispjaċini li l-Knisja tħallsu mill-flus. Huwa kellu wkoll kliem iebes għal persuni responsabbli mit-tmexxija tal-midja tal-Knisja. Daw huma bodies li daw għandhom their mindset. Dejjem jaħsbu li qed jagħmlu tajjeb ma nibqgħu sejrin hekk. Sostna li meta jara dawn in-nuqqasijiet ma jistax ma jitkellimx. Meta nara n-naċ tiegħi qed iweġġaw u meta nara l-min suppost ikun rajdaqsi jew iktar minni insensittiv, jien irrid nitkellem. Dun George Dalli kien ċar ukoll dwar il-pożizzjoni aktar ċerimonjali li ħadet il-Knisja f'Malta taħt it-tmexxija tal-Arċisqof Charles Scicluna. Issa kulħadd qed itaħal Bażilċi, u mbagħad itaħal Kanunċu Monsinjuri u dal-imbarazz kollox l-imbarazz. Għal bxara tajba ta' Ġesu Kristu dan alienazzjoni, dan imbarazz. Huwa der xettiku wkoll dwar it-tibdil li qed jiġi propost mill-Arċidjoteżi ta' Malta flimkien ma' 70 saċerdot bilan li l-attendenza fil-Knisja ma tkomplix tonqos. U waqqas inti importanza kbira. Ma tagħtix importanza. U għax kellek vigarju episkopali tal-evangelizzazzjoni u għax ħassu li qed jażaf lil Marrażanju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.